Feluq it-13 l-edizzjoni ta' Bethlehem f'Ajnsielem, il-Kumitat Organizzattiv flimkien mal-Kunsill Lokali ta' Ajnsielem din is-sena ħaseb biex jerġa' jtella din l-attività li għandha għan nobli biex jitwassal il-messaġġ ta' tama u kuraġġ. L-għada tal-Epifanija tliet slatem maġi iġorru l-inċens, id-deb u l-mirra u jterqu fuq iż-żwiemel biex ifakru il-ġrajja ta' Trerè. Tkellimna ma' Franco Ciangura li huwa wieħed mill-organizzaturi ta' dan il-vjaġġ li tliet slatem maġi għamlu minn Għawdex għal Malta bi ħsieb. Tlabni jgħidilna x'kien il-ħsieb wara din l-attività. L-iskop huwa li nwasslu messaġġ ta' tama u kuraġġ lil dawn il-pazjenti ħbieb tagħna u anki l-tfal li se nżuru fil-wards ta' Mater Dei biex flimkien nagħlqu din il-festa tal-miliet b'messaġġ ta' tama u kuraġġ. Il-vjaġġ li telaq minn Ajnsielem qasam il-Fliegu biex l-ewwel waqfa kienet fid-dar tal-anzjani tal-Imtarfa u s-Suktat f'San Vincenz de Paul fejn kienu ħafna l-anzjani li laqgħu li Trerè b'entużjażmu kbir. Tkellimna ma' Manuel Zerafa li kien minn tal-bidu li tasemu f'din l-attività bħala wieħed mis-slatem maġi. Fil-fatt, sena wara sena għal 13-il sena irrappreżenta lil Baldassare. Kont mażul mill-bidunet din l-11 darba li għedha ssir bis-slatem maġi. Iva, il-parti tiegħi dejjem ħadd pjaċir u row li lejn lil Bethlehem Ajnsielem u nħossni kburi li kellu x-xorti nkun wieħed mill-slatem.